Jibda jitħejja bozz ta' leġiżlazzjoni bl-iskop li jissaħħu drittijiet u l-obbligi taċ-ċiklisti fit-toroq Maltin, leġiżlazzjoni li se tkun diskussa mal-għaqdiet kollha involuti u li kienet trattata waqt attività ċiklistika f'Taslima. Għamilna grupp li qegħdin naraw x'inhuma l-bżonnijiet taċ-ċiklisti huma d-dmirijiet u anke l-obbligi li għandu jkollu ċiklist li ħaniġbruhom imbagħad forma ta' abbozz flimkien mal-Avukat Peter Bailey biex inresquhom bat tal-federazzjonijiet għand l-qdiet antiċiklisti jarawh, jerġgħu jiġu lura feedback għandna u mbagħad inresquh għand il-gvern jekk hemm bżonn biqbil beż-żewġ naħat intellawh fil-Parlament biex ikun nistgħu liġi li tħares dmirijiet u anke drittijiet ta' ċiklisti Maltin. Minkejja l-mijiet ta' ċiklisti li jipprattikaw dan l-isport il-pajjiż qatt m'għandux leġiżlazzjoni meħtieġa. Id-dinamika tat-toroq ma nistgħux inbidluhom, però evidentament it-traffiku żdied u evidentament ukoll li l-interess fiċ-ċikliżmu żdied. Konsegwentament, peress li m'hawnx liġi li tirregola id-drittijiet però anke l-obbligi taċ-ċiklist fuq it-triq, naħseb li wasal żmien li jkun hawn mhux biss awareness imma jkun hawn regolamentazzjoni biex kemm jista' jkun jiġu evitati inċidenti fuq it-triq. Iċ-ċikliżmu m'għandux età jipprattikaw l-anzjani, it-tfal u żgħażagħ. Pawlu Attart, ċiklista 81 sena, determinat li jibqa' jipprattika l-isport favorit tiegħu. Mill-Ingliżi kelli qisu 16-17 sena. Il-ċiklizmu għalija l-aħjar ħaġa għax ġedulu eżommu b'saħtek u ta' soddisfazzjon ħafna. Motor kelli, karozza għandi. Il-rejsa l-iktar li nieħu pjaċer bih. Men ġenerazzjoni għall-oħra iċ-ċiklizmu ikompli jintiret. Hija importanti għax vera nħaddem saqajja u nitalam ħafna affarijiet biex nsir ċiklista tajjeb. Ġieli jkun hemm xi ftit nies li jaħbtu ġew fik jew tiżloq ġieli fix-xita wkoll. Quddiem is-sitwazzjoni fit-toroq Maltin, il-Bicycle Advocacy Group qed iniedi kampanja biex ikun hemm iktar bilanċ fit-toroq bejn iċ-ċiklisti u l-karozzi. Kampanja li diġà bdiet tkun implementata f'Taslima fejn il-Kunsill Lokali se jwaħħal numru ta' sinjali biex titkattar il-kuxjenza favur id-drittijiet taċ-ċiklisti fit-toroq Maltin.